L-aħħar xahar tas-sena kien ikkaratterizzat minn temp pjuttost ċodd u b'temperaturi iktar sħan minn norma. Fil-fatt matul ix-xahar ta' Diċembru tkejlu biss 52.5 mm ta' xita, 32.3 mm inqas minn norma klimatika, waqt li t-temperaturi kienu aktar sħan minn norma, kważi ix-xahar kollu, inkluż il-miliet u l-ewwel tas-sena. It-temperatura medja għax-xahar li għadda kienet dik ta' 15.9 gradi Celsius. Jiġifieri 1.4 gradi Celsius aktar minn norma klimatika. L-iktar jum sħun kien propju it-tieni jum tax-xahar bl-ogħla temperatura tlaħħaq 23.4 gradi Celsius. Madankollu, din it-temperatura xorta ma kienx l-ogħla temperatura rekordjata f'Diċembru, kif l-ogħla temperatura li qatt intlaħqet f'Diċembru kienet dik ta' 24.3 gradi Celsius fil-5 ta' Diċembru tal-1963. Mill-banda l-oħra, l-inqas temperatura matul ix-xahar li għadda kienet ta' 10.3 gradi Celsius fit-18 u s-16 tax-xahar. U minkejja li din kienet temperatura pjuttost baxxa, l-iktar jum kiesaħ f'Diċembru jibqa' dak tal-aħħar jum ta' Diċembru tal-2014. Meta ftit qabel it-tokki ta' nofs il-lejl, it-temperatura niżlet għal 2.8 gradi. Intant minkejja li kien li żjed xahar sħun, Diċembru li għadda kien aktar mudlam minn norma, b'temp imsaħħab jikkaratterizza ħafna minnu. Tant li sigħat xemxin imkejla ammontaw għal 12.5. Jiġifieri madwar 40 siegħa inqas minn norma klimatika. It-12 ta' Diċembru kienet l-iktar ġurnata xemxija meta tkejlu 8.7 sigħat xemxin, fil-waqt li 18 tax-xahar kien l-aktar jum imdallam. Kif dakinhar ix-xemx baqgħet moħbija. Matul ix-xahar ta' Diċembru kienu wkoll aktar riħ mis-soltu. Fil-fatt, il-medja tal-qawwa tar-riħ laħqet qawwa ta' 9.9, jiġifieri 0.8 aktar minn norma.